Mela, Kalamita ikompli hawnhekk issa il-manager għall-komunikazzjoni fih dan il-lob responsabbli mhux l-ewwel darba li nippritkaw mhux l-ewwel darba kejn war nofsinhar tajjeb lilek illi waslu dawn il-messaġġi għax huwa importanti wkoll anka forsi fi żmien ta' festi fejn dak li jkun jgħidlek u iva jiena ġieli nagħmilha jiena wkoll u iva ħanu fuq xi ħaġa żejda issa mhux il-miliet għall-mod tal-kelma. So jista' jkun illi hemmhekk wieħed irid joqgħod ukoll attent li ma jaqbadx dan il-vizzju u x'hekk. Ekku, il-festi tajba lilek Tiziana, lit-tim kollu ta' Kalamita u lit-telespettaturi kollha. Iva, dan huwa żmien li joffri wkoll it-tentazzjonijiet tiegħu vis-à-vis il-lob tal-azzard, il-gambling, u rridu noqogħdu attenti. Hemm mod li nilagħbu għal gost b'rikreazzjoni taħt kontroll u hemm mod li naqgħu fih dan l-eċċessività. Xiġifieri, fejn il-persuna tibda tagħti priorità numru wieħed lil din l-attività. Priorità numru wieħed fuq il-familja, f'dawn iż-żminijiet ukoll, priorità numru wieħed fuq ix-xogħol, fejn persuna titlef l-attenzjoni kollha fuq il-post tax-xogħol u moħħha jkun fuq il-famuża rebħa li hija xi darba se tagħmel bil-lob tal-azzard. U anke rridu noqogħdu attenti fuq bażi tal-menti. Tiziana, rridu noqogħdu attenti ma rridux minħabba il-lob tal-azzard naqgħu f'depressjoni jew inkella tant nitilfu l-attenzjoni tagħna li ikollna l-problemi fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri ejja nużaw din l-attività b'kontroll, b'responsabbiltà u hemmhekk nistgħu ingawdu il-pożittiv kollu tagħha. Ekku. Kemm ilha waqfa din l-aġenzija li issa llum il-ġurnata iżu ma nix għalfejn introduċu għax kulħadd jew ngħidu kważi kulħadd aware minnha. Kemm ilha l-fondazzjoni? Yes, il-fondazzjoni Lob Responsabbli twaqfet fit-18 ta' Frar 2014 u minn dak iż-żmien law it-tir tal-fondazzjoni kienet li insaħħu l-għarfien fuq xiġifieri lob tal-azzard, xiġifieri lob virtwali, il-pożittiv u n-negattiv li jorbot magħhom, b'enfasi fuq prevenzjoni biex kemm jista' jkun ma nidħlux fi perkussjonijiet, fi problematiċi. Barra minn hekk il-fondazzjoni dejjem offriet is-sapport tagħha. Sapport permezz tal-linja ta' sapport nazzjonali 1777 u anke permezz ta' chatline. Ma neqfux hemmhekk Tiziana, il-fondazzjoni l-għan tagħha huwa li tipprovdi alternattivi fis-soċjetà u mhux hekk biss, importanti immens u hawnhekk niżvela xi ħaġa importanti li mis-sena d-dieħla l-fondazzjoni se terġa' tibda ddawwar ir-rota tar-riċerka. Kemm il-poplu Malti kemm qed jipprattika din l-attività, kemm qed jonfoq flus f'din l-attività, kemm huma n-numri ta' persuni li tassew qegħdin ibatu mill-vizzju tal-lob tal-azzard. L-aħħar statistika li kienet ħarġet kienet ikkummissjonata mill-Awtorità Maltija għall-lob kienet inħarġet, riżultati tagħha kienu nħarġu f'Diċembru tas-sena 2018 u kienu jkopru s-sena ta' qabel, is-sena 2017. X'kien ħareġ fuq minn din ir-riċerka li l-poplu Malti għawċ nefaq 128 miljun flop. Ġifieri għandek bejn 53% u 56% li nefqu l-flus biex jilagħbu. Ħareġ ukoll importanti li minn dawk il-persuni li labu bil-flus għandek 1% sa 2% li irrapportaw vizzju, irrapportaw problematiċi waqt l-attività
F'numri bażiċi jisek għandek bejn 2000 u 4000 persuna ta' dawk li labu bil-flus, li rriskjaw flushom, li rrapportaw vizzju. In-numri huma raġonevoli mal-medja Ewropea, imma ma nistgħux nieqfu hemm. L-ewwel ħaġa l-aħħar statistika li tmur lura l-2017 issa għadda ammont ta' żmien. Allura huwa neċessarju għall-fondazzjoni biex taħdem fuq riċerka ġdida u issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha wkoll fis-soċjetà għaliex irridu nissostanzjaw is-sapport li aħna nagħtu viżavi daw il-persuni. Meta tajt persuna waslet fil-problema ħanajtek fil-climax, kif? Ara, il-każijiet ivarjaw. Qisu 4 każijiet li aħna naffaċċjaw bi predominanza fil-linja ta' support nazzjonali tagħna, għandek persuni li jibdew bil-mod, jibdew taħt kontroll u sfortunatament jibdew jillaxkaw. Jibdew joħolmu f'dik ir-rebħa, jibdew jiffantasizzaw fuq oġġetti materjalistiċi, jibdew jittamaw li jġibu lura l-flus li jkunu tilfu, allura hemmhekk jaqgħu f'rutina kemm xejn perikoluża u sfortunatament jaqgħu għall-eċċessività. Għandek każ ieħor pereżempju fejn persuna tibda tilab u terbaħ mill-ewwel. Allura ikollha aspettazzjonijiet fażulli tista' tgħid ta' rebħa oħra fil-viċin u tibqa' dejjem tiġri wara dik ir-rebħa dejjem tittama. Sfortunatament nisimgħu b'każijiet li jaqgħu għall-patoloġija fejn l-unika ħaġa attiva f'ħajjithom tispiċċa l-lob tal-azzard u jitlu f'diversi riperkussjonijiet finanzjarji tizzjana. Każ ieħor fejn għandek persuna tkun għaddejja minn mument ħażin f'ħajjitha, tinsa l-kontrolli, l-responsabilità ma tibqax teżisti f'każijiet bħal daw, u again taqa' għall-eċċessività dejjem issiba f'postijiet fejn ikun faċli li tilab dan il-lob tal-azzard, u mbagħad għandna każijiet oħrajn fejn persuna tkun saħansitfa tbati minn problemi mentali u l-lob tal-azzard nistgħu ngħidu ma jkunx qiegħed jgħinha. Allura again taqa' fi problematiċi oħrajn barra il-problemi ta' saħħa mentali li hija kollha. Importanti ħafna l-kunċett li nsemmu fil-programm tagħna il-lob responsabbli. Li wieħed ikun responsabbli speċjalment hemm it-tfal, hemm il-familja jenna fin-nista madwarek ukoll jistgħu jiġu affettwati anke qed tiġi frasi sa minn burdati pereżempju li l-persuna tibda taffettwa l-persuna l-oħra. Kemm wieħed u kif wieħed għandu forsi ħanajt jinduna, mhux kulħadd jinduna, imma li jgħid isma' saw. Ekku, ara, l-ewwel ħaġa l-lob tal-azzard, il-gambling, mhuwiex il-problema. Il-problema huwa li l-persuna tkun qed tatwa dik l-attività titlef il-kontrolli tagħha. Sforz diversi sitwazzjonijiet. Kif persuna tinduna li tkun qiegħda fix-xifer ta' problema? Persuna tista' tagħmel issaqsi lilha nnifisha diversi mistoqsijiet, isma' jiena qed nimxi mal-budget fix-xahar tiegħi ta' flus, qed nimxi mal-limitazzjonijiet tiegħi ta' ħin. Jekk le u qed naqbes il-limitazzjonijiet tiegħi b'mod rikorrenti, hemmhekk iva l-persuna għandha tirrealizza. Mhux dejjem faċli, persuna tinnega kif tkun qed għaddejja mill-vizzju patoloġiku, normalment tinnega tgħidlek mhux vera. Jekk tammetti li għaddejja minn problematiċi u taċċetta magħha nnifisha li għandha bżonn is-support, hemmhekk tkun għamlet pass kbir kif dejjem nirrepeti.
is-sapporti qed hemmhekk, il-benefiċċju tal-lob tal-azzard fis-soċjetà, il-benefiċċju tal-iGaming fis-sfond monetarju huwa kbir, imma rridu naħsbu wkoll f'dawk in-numri li jkunu għaddejjin minn riperkussjonijiet. Allura l-Fondazzjoni qiegħda hemm nerġa' nirrepeti il-linja ta' sapport nazzjonali li nsibuha ta' tant benefiċċju wieħed 777 u dejjem nirrepeti jekk persuna tħossha skomda li jissemma leħena dejjem f'konfidenzjalità assoluta tista' taċċessa l-indirizz li hemm fuq l-iskrin bħalissa www.rgf.org.mt u bottom right hand corner hemm il-faċilità tal-chatline fejn tkun tista' flok titkellem mal-aġenti mħarġa tagħna tkun tista' tiċċettja magħhom permezz tal-apparat elettroniku. Proset, grazzi Kejn. Grazzi lilek. Bħal dejjem nawguralek lilek u anke lit-tim kollu li hemm miegħek ġanna dejjem lilek. Naraw hawnhekk imma persważa ġifieri nselmu lil kulħadd. Minn hawnhekk intom se tibqgħu magħna ftakru dik id-donazzjoni, ftakru wkoll jiena u ħanibqa' sakemm issa 20,000 il-ħaqnihom, ġifieri rrid 20,000 u 300. Ejja, tlaqna.